Qari mill-Evanġelju skont San Mark. U sejjaħ 12 ħdejħ u beda jibatom tnejn u tom jisseta fuq l-ispirti mniġsa u jissihom li ma jieħdu xejn għat-triq ħalli fħatar biss la ħobs, la ħoroġ, la flus fil-ħżiem imma xiddu l-qriq u la tilbsux żewġ tilbisi. U qallilhom ukoll kull fejn tidħlu f'xi dar ibqgħu hemm sakemm titilqu. Jekk x'imkien ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, oħorġu minn hemm u farfru trab ta' taħt riġlejkom b'xhieda kontra tagħhom. U dawk telqu bdew ixandru biex jindlu. U ħarġu ħafna xjaten u dilku biż-żejt bosta morda u fejquhom. Dan il-15 ħadd matul is-sena naraw illi fil-Vanġeli Ġesu jibat lid-dixxipli tnejn. Jibatom sabiex ikunu jistgħu ixandru l-aħbar tiegħu kull fejn imorru bis-seta illi jipritkaw l-aħbar it-tajba illi jkeċċu xjaten u jfejqu lil morda. Karatteristika ta' dan il-mandat ta' Ġesu huwa l-fatt illi ma jibatomx wieħed imma jibatom tnejn sabiex wieħed ikun xut tal-ieħor. Din il-komunjoni hija karatteristika prinċipali mix-xandir tal-Evanġelju. Il-komunjoni tagħti l-qawwa lill-messaġġ. Il-komunjoni tagħti l-qawwa lil dawk li jkunu qegħdin ixandru għax ikunu xhieda wieħed tal-ieħor tal-istess messaġġ ta' salvazzjoni li ġie waslilna Sidna Ġesu Kristu. Forsi llum il-ġurnata mhux kulħadd huwa msejjaħ biex imur u jxandar lil Kristu tnejn. Però dan il-Vanġelu irrid jurina l-fatt il-Knisja mhix xi klabb fejn aħna nażlu minn noqogħdu. Ġesu jażilna mingħajr ebda distinzjoni ta' lewn, ta' kulur, ta' fehma politika, ta' fehma differenti li wieħed għandu minn xulxin. Però jsejħilna sabiex fih dan il-Knisja aħna naqbdu din il-mixja sabiex inkunu qaddisin. Din is-sejħa l-qdusija hija sejħa personali, però hija sejħa li aħna rridu nagħmluha f'komunjoni mal-oħrajn. Għalhekk Ġesu jibgħat id-dixxipli tnejn. Għalhekk Ġesu jsejħilna biex inkunu membri tal-ġisem tiegħu li hija l-Knisja. Għalhekk ejjew nitolbu lil Mulej sabiex itina din il-grazzja ħalli matul dan il-ħadd inħallu tassew din il-kelma tinżel fil-qalb tagħna sabiex aħna li noħdu sem miċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ma mmorrux il-Knisja b'mod individwalistiku imma mmorru il-Knisja f'sens ta' komunjoni ma' dawk ta' madwarna sabiex flimkien magħhom nimxu fl-istess triq illi twassalna għall-ant il-Missija.